Il-min timitaw u tiġu tixbħuh naqra? Billu kimma billu vuċi, x'taħseb? Bitnej li huma li trid, ġifieri free of charge qiegħda bħalissa. Enti kont rejtna wkoll. Dik li tagħmel eżempju tal-aħbarijiet, eżattament. Għamelina, Le, tinti għat muġista. Mela fin xejn, dal-programma jdum xi 3 sigħat ta' li enti ħatibdejja. Mela tjanana bit-television, il-bist msejlet illum biex nkun lek xi ħaġa oħra, illi vera ma jmorrux għal mat-television. Għaxan tiġi buk isek felula bis-suf, ġamel. Vera, għaneħijom. Sekirama. Dak kien jilbes il-mist. Jiena naħseb bħala vuċi, nimpenja ruħi, niġi naqla isni, jew Renato Vella, jew anka Reflex Elix, jew anka Anton Falzoni li. U tara li jissa. Anka ta' Joseph. Anka uċċu jkun jt jgħamela. Le, xti t-ġebbet kol. Dex kien jismu dak il-programm la? Illum 5 kantanti ġodda illi xaħat minnhom ħajkun jista' jirbaħ 50,000 euro fi Brillanti. L-iktar show Brillanti bl-iktar prezentatur Brillanti. Joseph Ketkuti, il-violinist. U bad għandek l-Anton Falzon. Insalmilkom u naqqalkom għal-laqqat il-kelma. Ma aktar bil-mod, insalmilkom u naqqalkom għal-laqqat il-kelma. U bad Alex, u dini għad-diska ta' 1982.